Ir-realtajiet tan-nies u l-bżonn ta' aktar ħidma biex jonqsu d-batijiet tagħhom, ir-riżultati tas-surveys, il-pandemija f'pajjiżna u l-proċess ta' tilqim kienu fost it-temi li tkellem dwarhom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien intervistat online minn Reno Buġejja fis-sem il-Malta Today. Kif beda l-proċess ta' tilqim kontra l-Covid f'pajjiżna, Bernard Grech insista li jekk it-tilqim se jieħu fit-tul kif inhu l-każ bħalissa, in-normalità f'Mejju li insista dwarha l-Prim Ministru żgur mhux se tkun possibbli. Li jekk maħniex ħantejbu r-ritmu, mhux xarejn, mhux tlieta, mhux 6 xhur ma ħajkonna aktar minn sena biex ikun hemm li kulħadd jitlaqam, u allura jien qed ngħid, ejjew nkunu aktar trasparenti, ejjew naraw kif ħajkonna rollout tassew aktar maġġel. Għaliex huwa importanti illi n-numri jkunu qegħdin jiżdiedu, ġifieri kemm nies jingħataw il-vaċċin. U ma nibqgħux nitqu bin-nies. Ma taħsibx li hemm problemi loġistiċi ta' kif isiru dawn ukoll. Ngħidu l-verità lin-nies li hemm problemi loġistiċi. Mhux ngħidulhom li Mejju business as usual meta nafu li mhux se jkun business as usual. Ejjew ma nitqux bin-nies. Dan li qed nipprova ngħid. Grech qal li ma jistax jaċċetta li l-gvern jitħaq bin-nies. It-tajjeb irid nieħdu pjaċir bih. Imma jew nkunu nerġa' ngħid onesti, għax jekk mhux ħanirrealizzaw fejn nistgħu ntejbu, ħanoqogħdu nifirħu b'xulxin u ma nimxux il qudiem. Biex timxu l qudiem irridu ngħidu illi r-rollout jista' jkun aħjar. Mistoqsi minn Reno Buġejja dwar il-mod kif Malta mxiet fil-pandemija mingħajr ma sar lockdown, Bernard Grech qal istqarrija bħal dik tweġġa lin-nies. Reno, ħares fil-kamera u għejt l-ommi li għandi 90 sena li la magħluqa minn Marzu ma tistax toħroġ minn ġolhom u għejdilha dal-pajjiż ma mhix lockdown. Għejt il-missieri li għandu 89 sena li qed magħluq ġohom tajjeb u għejdu dal-pajjiż ma mhix lockdown. Grech qal li hu dejjem insista dwar il-bżonn li ma jsirx lockdown ekonomiku, imma ma nistgħu qatt ninsew lil min qiegħed imsakkar f'daru, lil min tilef xogħlu, lil min tilef l-investimenti tiegħu, lill-istudenti li qed jgħixu realtajiet li huma differenti minn dak li nqisu bħala normalità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar id-dbatijiet tal-persuni u kif hu qed jaħdem biex il-liġijiet ikunu riformati b'mod sħiħ ħalli tonqos din id-dbatija b'differenza mill-bidla kosmetika li jrid Robert Abela. Anka din ir-riforma li aħna nagħmlu fil-liġi tad-divorzju għal ħafna nies. Di mhix riforma. Għal ħafna nies u din bidla żgħira li jagħmel jien irid nagħmel riforma. Anzi ħanajdlek din hija bidla żgħira. Jiena gvern diġà għamiltlu proposta jew niltaqgħu jew nitkellmu jew npoġġu flimkien ħalli nagħmlu riforma li tagħmel sens holistika. Imma jrid jibqa' jinsisti biss li jmexxi 4 Dwar is-surveys li qed juru żieda fil-popolarità fost l-elettorat għall Partit Nazzjonalista, Bernard Grech qal li l-partit irid iħares dejjem il-qudiem. Kenna diġà avvanz f'Ottubru, f'Novembru u reġa' kenna avvanz fl-aħħar survey li kien hemm. Tgħidli dejjem kien hemm l-istess avvanz, kultant ikollok avvanz iżgħar, kultant ikollok avvanz ikbar, u kultant mur ftit lura u tibqa' fejn. Surveys importanti però mhux Vanġelu. Mhumiex Vanġelu, però l-importanti illi we are moving. All right? And we are moving forward. U aħna il-qoddim irridu nħarsu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li se jkompli bil-ħidma tiegħu ħalli l-partit jkompli verament jissaħħaħ u jkun ippreparat jiggverna lil dan il-pajjiż. Għandi obbligu u hekk qed nagħmel illi nressaq nies ġodda u nies ġodda qegħdin anke jiġu huma għaliex il-Partit Nazzjonalista llum huwa partit li hemm barra qed juri illi jista' jkompli nbidel, jista' jkompli jissaħħaħ u jista' jiva jkun gvern alternattiv. Kristina Majra għal Net News.